Żblokk fil-kwistjoni ta' aktar minn 100 immigrant li ilhom fil-limbu abbord il-bastiment Open Arms u li issa se jittieħdu minn Spanja. Fi stqarrija l-Gvern Spanjol qal li se jibgħat il-bastiment navali Audax lejn Lampedusa sabiex jieħu il-107 migranti abbord l-Open Arms lejn il-port ta' Mallorca. Għal-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar fil-jum ta' tlieta, il-bastiment Spanjol salpa lejn Lampedusa fejn mistenni jieħu 3 ijiem biex jasal fejn hemm l-Open Arms. Il-kaptan tal-bastiment kien spjega s-sitwazzjoni xejn sabiħa abbord il-bastiment li salva l-migranti li hu mifhum li telqu mill-Libja. Huwa kien qal li kważi tilef il-kontroll u l-ġimgħa l-oħra meta n-nofsinhar tal-Mediterran intlaqat mir-reħ qawwi bosta immigranti elbu għall-ar huma u jinbarmu mal-mowġ. Il-medja internazzjonali rrapportat li d-9 migranti deru jaqbżu mill-bastiment Open Arms fil-baħar b'tama li jidħlu fil-port ta' Lampedusa bid-diretturi tal-bastiment jippruvaw isalvaw lil dawn l-immigranti u jiddeskrivu s-sitwazzjoni fuq il-bastiment bħala waħda mwera. Il-bastiment Open Arms salva lil dawn l-immigranti ħdejn il-kosta Libjana fit-2 ta' Wissu u ġie rrifjutat mill-awtoritajiet Taljani. Fuq dan il-bastiment kien hemm abbord 124 immigrant. Iżda it-tnejn li għadda, id-deputat Prim Ministru Taljan Matteo Salvini talab approvazzjoni l 17 tifel u tifla sabiex jidħlu fil-port Taljan għal raġunijiet umanitarji. Sa dan it-tant hemm bosta migranti abbord l-Ocean Viking li wkoll ilu bejn sema u ilma wara li ttellaw fuqu numru ta' immigranti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.